Id-diskussjoni dwar il-pandemija tinqalib xal endemija hija waħda li mhix biss lokali, imma wkoll fuq livell internazzjonali. Dakinhar li tħaddit kont semmejt l-eżempju ta' Spanja fejn il-Prim Ministru Sanchez hemmhekk beda dit-diskussjoni u qal ejja ħan nimxu quddim biex inkomplu dit-diskussjoni. U l-istess qed isir f'pajjiżna, jiġifieri l-awtoritajiet tas-saħħa, fil-mument li dejjem qed innaqsu r-restrizzjonijiet. Dejjem qegħdin nifhmu l-importanza tat-teħid tal-vaċċin imma li rridu nibqgħu mixi lejn in-normalità. Allura huwa minn hawn lid-dinja li dik id-diskussjoni se tibqa' mixi għal quddiem u jiena qed nara wkoll x'qed jiġri madwar id-dinja u kif qegħdin juru l-affarijiet. L-element ta' kawtela jeħtieġ li jibqa' hemmhekk, imma mbagħad għandek sentiment ġenerali li l-virus se jibqa' magħna. Imma mbagħad kemm aħna kapaċi li nadattaw u ngħixu ħajjitna bl-aktar mod normali possibbli minkejja il-fatt li l-virus se jibqa' magħna. Nemmen li d-diskussjoni iżda nistgħu nagħmluha għaliex għandna l-vaċċin u għaliex pajjiżna kellu pjan ta' vaċċinazzjoni li mhexha b'saħħtu ħafna kemm għall-ewwel u t-tieni doża u anke meta ġejna għat-teħid tal-booster. Kieku ma kenniex tal-pjan ta' vaċċinazzjoni li tmexxa b'suċċess. Kieku llum allura nkonti wieġbek ngħid li d-diskussjoni lanqas tista' tinbeda. U qed naraw pajjiżi oħrajn madwar id-dinja fejn qed għandhom pressjoni qawwija bil-pandemija f'pajjiżna r-realtà hija li fil-waqt li għandna ma mxejniex lejn normalità sħiħa mexjin mod ċar f'dik id-direzzjoni.